Fit-tmiem laqgħa tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea kien hemm qbil li l-Unjoni Ewropea għandha taħdem biex tħarbat ċriki kriminali li jitraffikaw il-persuni. Għalhekk għandha ssir ħidma biex ikunu identifikati, jinqabdu u jinqerdu dgħajjes li jkunu se jintużaw mit-traffikanti tal-bnedmin l-imħuħ wara l-immigrazzjoni illegali. Din kienet il-konklużjoni li spikkat f'summit straordinarju bejn il-mexxejja tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea illi dam għaddej diversi sigħat. Malta kienet fost il-pajjiżi li mbuttaw ħafna biex l-Unjoni Ewropea tieħu din it-tip ta' attitudni. Jirriżulta li se jinbeda wkoll il-proċess biex Franza u r-Renju Unit iwasslu għal riżoluzzjoni tal-Kunsill ta' Sigurtà tal-Ġnus Magħquda dwar dawn it-tip ta' operazzjonijiet. Dan għaliex huma dawn iż-żewġ pajjiżi li għandhom vot f'dan il-Kunsill. Il-Prim Ministru Joseph Muscat laqa b'mod pożittiv il-qbil dwar din il-miżura ġdida. U deskriva dan is-summit bħala wieħed li ma ħareġ b'soluzzjonijiet ta' barra minn hawn, iżda sostna li hemm affarijiet sinifikattivi. Il-Prim Ministru innota b'sodisfazzjon li fis-summit ma nħassitx qasma bejn il-pajjiżi tan-naħa ta' fuq u dawk tan-naħa t'isfel. Qal li bekk illum hemm rieda politika aktar minn qatt qabel sabiex il-kwistjoni tkun indirizzata. Punt pożittiv minn dan is-summit huwa li aktar tard din is-sena f'Malta se jkun qed isir is-summit bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Afrikana, dawk tal-Unjoni Ewropea u pajjiżi oħra b'interess dirett fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali. Qal li dan jikkonferma l-vokazzjoni ta' Malta li tkun pont bejn iż-żewġ kontinenti fejn jinġabru flimkien in-naħat differenti. Kien deċiż ukoll li jkun hemm iżieda fir-riżorsi. Sansitra l-finanzjament tal-operazzjoni ta' tfittxija u salvataġġ Triton se jiżdied bi3 darbiet. Minn 3 miljun euro fix-xahar dan se jitla' għal 9 miljun euro biex se jlaħħaq dak li kellha il-Mare Nostrum. Jekk tistaqsuni jekk dawn ir-riżorsi mhumiex biżżejjed inwieġeb le. Qatt mhu biżżejjed, qal il-Prim Ministru Joseph Muscat. Iżda fisser bħala sinifikattiv il-fatt li hemm numru ta' pajjiżi li taw mhux biss finanzi iżda anki assi. Jirriżulta li m'hemmx pajjiż wieħed illi mhux se joffri għajnuna. Għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti l-Prim Ministru qal li dak deċiż fis-summit ma jfissirx li mhux se jintilfu l-ħajjiet u tenna li jrid ikun hemm soluzzjonijiet aktar fit-tul.